Wara li l-jum ta' qabel ħabbar fuq Facebook li kien se jmur quddiem il-qorti b'appoġġ għal Fredrika Zoppardi, it-tlieta filgħodu Manuel Kuxkiri ġabar grupp ta' nies biex jagħmel kuraġġ lill-eks kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta. B'Net News jipprova jieħu l-kummenti ta' Kuxkiri illi mmexa fuq l-appell illi kien sar il-ħadd mill-eks Prim Ministru Joseph Muscat sabiex il-laburisti juru li mhumiex ġifa. Qudiem il-qorti Kuxkiri laqa lil Zoppardi b'tannieqa u mal-wasla ta' Fredrika Zoppardi barra l-qorti, Net News prova jieħu anke l-kummenti tiegħu. Sura Zoppardi, deċiżjoni li tkompli bix-xogħlijiet kienet tiegħek jew kellek pressjoni minn il-Ministru? Ser inkun qed nagħti kummenti wara l-kawża. Il-persuni miġbura barra l-qorti baqgħu hemm sakemm intemm is-smigħ u nġabru wara qatt Zoppardi meta kien qed jagħti il-kummenti tiegħu lill-midja. Min barra Manuel Kuxkiri anke l-eks Prim Ministru Joseph Muscat kiteb fuq Facebook b'appoġġ għal Fredrika Zoppardi u kiteb tajjeb insemmaw leħinna aħna wkoll u li leħinna mhux wieħed jgħid fid-deżert iżda ħoss itaqrax ta' eluf li għaliex kwieti ma jfissirx li huma ġifa. Muscat ma kienx preżenti quddiem il-qorti.